Qatt immaġinajt tgħix barra fin-natura l-3 ijiem sħaħ mingħajr ma tħol il-ma miegħek u tkoll biss il-pjanti u l-insetti. Din hija l-avventura li daħal għaliha Graham Sanson, żagħżugħ ta' 29 sena li jaħdem bħala Learning Support Assistant. Mill-ġimgħa fil-għaxija Graham intafa' fl-inħawi tat-Torri l-Aħmar fil-Mellieħa u miegħu għandu biss ħabel, mus u litru ilma. Staqsejnieh x'ħajru biex jagħmel din l-avventura li għal ħafna tinstema' qisha ġennata. L-idea li hemmhekk 4 xhur Għax ma kienx hemm starting point, fimt, għatt isma' ħanamela għax oġbitni l-avventura, fimt, għattejt u possibbli xi ħadd Malta jgħix bla ikel u bla ilma u jieħu dak li jsib. One News segwa mill-viċin parti mill-ġurnata ta' Graham fl-inħawi tat-Torri l-Aħmar. Għal-ħabta ta' nofsinhar beda jagħmel it-tfittixa l-insetti u l-pjanti li jkun jista' jiekol. Osservajna wkoll it-tfittixa tiegħu għall-ilma sakemm sab lajn fejn seta' jifriska ftit. L-iktar ħaġa li tkompli tħeġġu biex kompli għaddej b'din l-avventura huwa l-appoġġ tal-familja tiegħu. Aġġornamenti dwar din l-avventura qed isiru fuq il-paġna tal-Facebook Maltese Survivor.